Il-Prim Ministru oġbu joħoda tabla ħabel kontra l-kumpanija BCRS. Dan wara li fl-aħħar xhur il-membri tal-gvern kellhom jammettu li huma bosta l-problemi li ċ-ċittadini teffaċċja meta sallum għadu jmur jiġħed il-fliexken wuċċu mal-magni fi sħana għall-Plerway jaħiddu bien il-kjujiet u l-magni kollhom intoppi. Iżda fir-realtà kien propju l-gvern ta' Roberta Bela li ħareġ lil poplu jixħed fliexku wieħed wara l-ieħor barra fit-toroq biex iġib lura 10 ċenteżmi kull fliexkun. Kienu kol bil mal-gvern li qiegħed il-magni f'żoni residenzjali għall-istorbju tal-karozzi fu jbattlu l-fliexken u storbju taħġieġ jinkiser flimkien ma nintejjen fiż-żona għad-detriment tar-residenti. U issa Roberta Bela oġbu jipprova joħroġ fuq minn din is-sitwazzjoni. Li jkollok l-operatur tal-BCRS li ma kienx qed jikkopera bl-istess mod u jżid l-inkonvenjent fuq in-nies iktar milli kien meħtieġ. Tgħid li x'għamilna f'dawn l-aħħar ġimgħa tħaddidna b'mod qiebes u ċar mal-operatur min ħaddem l-iskema tal-BCRS. Lura f'Jannar il-kap eżekuttiv tal-BCRS Alan Mejlak kien tkellem ma' Net News fejn spjega illi l-kumpanija kienet ilha tagħmel telf għal sentejn sħaħ fejn tħalliet għal rieħa mingħajr iċ-ċans jew l-opportunità li tagħmel kwalunkwe profit biex tlaħħaq mal-manutenzjonijiet tal-magni tagħha. Importanti li l-kumpanija l-ispejjeż tagħha tkoprihom. Ila sentejn u fuqhom dil-kumpanija dejjem qed tagħmel telf. Da waqt ukoll ħanħorġu l-accounts ta' 2023, 2024 joħorġu ftit xhur oħra u ħanaraw bil-telf li kellha dil-kumpanija. Intant minn flok biex dan il-proġett ikun suċċess kif kien imwiegħed mill-Labor wedet firħa u bżar fil-għajn, issa donnu se jarmi kollox kif Roberta Bela ħabbar li se jnedi proġett pilota biex issa jiġi jiġbor il-fliexken tal-ħġieġ u plastik lil dawk ir-residenzi anzjani u li għandhom il-Blue Badge permezz ta' van. Dan fil-waqt illi iċ-ċittadin se jibqa' wiċċu mal-magni għall-irwejjaħ la jixtieq Roberta Bela u l-gvern immexxi minnu.